Gloria lilek mulej. Halleluja, halleluja, halleluja. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin minn ġewwa dan il-pulptu, dan l-altar, din il-Ministeru tar River of Love minn ġewwa Malta. Inselmilkom eżis aħwa għawċin. Infatti nixtieq nibat salut speċjali għall-għawċin kollha. Naf li bosta minnkom issegwu dan il-Ministeru. U ġewwa dex ukoll. U nħeġġiġkom biex intom tingħaqdu magħna ġewwa dex għandna komunità li tintaqa' kull nhar ta' tnejn għat-talb u kull nhar ta' ħamis għas-service. Okay, fejn jkun hemm kant, tifħir u talb u għal-fejqan, għal-mirakli. Grazzi Ġesu, ġemma ta' ilu rajna miraklu kbir, nirringrazzaw il-Alla. Fid-dar tal-Mulej ġewwa River of Love Malta Għawdex u kull fejn dan il-Ministeru qed imiss verament naraw il-moviment tal-Ispiritu Santu. Alleluja. Għalhekk intom għawċin li għataraw din il-programm jew għattaraw dan il-messaġġ bħalissa, please ejjew naqdu magħna ġewwa Għawdex bħalissa kull nhar ta' tnejn għat-talb u kull nhar ta' ħamis fis-seba', dejjem fis-seba' ta' filgħaxija. Jekk Alla jrid dal-waqt ukoll nibdew service il-ħadd. Qed nippjanaw biex nibdew service il-ħadd għall-għawċin u għal dawk kollha li jqogħdu Għawdex. Okay, eżis aħwa. Mela, fuq xi ċan nitkellmu l-lejla? Ejja nitolbu l-ewwel. Amen, fuq il-mulej. Wow, that's right. How come? Ej, kollha titlob jgħid. Missi Qaddis tingrazzjawk. Kemm inti tajjeb, mulej? Kemm inti ħanin? Kemm inti mimli grazzja, ħniena u tjubija? Mulej, kull fejn tmiss miegħek huwa tjubija, huwa ħniena, imħabba, ġid, fejqan, dawl u tama. Għalhekk il-lejla mulej tkellem minn fommi u minn fomm il-qaddejja tiegħek fuq din it-tema tant kruċjali, ċentrali fil-Kristjaneżmu u anke fl-umanità. Għalhekk tkellem inti minn fomm il-qaddejja kollha tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Qabel ma mmur għall-Iskrittura, ħan nistaqsi xi aħwa jiġu hawnhekk. Għal dawk li kellimt ejjew hawn fuq walaj, please. Ħalli ħan nagħmilhom intervista. Halleluja. Illejla, infatti dan il-messaġġ ħallejtu fidej l-Ispiritu Santu biex mexxina, mhux għax is-soltu le, imma illum iktar. Għaliex poġġi li biss mistoqsija waħda l-mulej u inni newden fuq ġimatej. U hemm ħafna xi tajt bla dubju. Bla dubju, issa tkunu tafu għaliex. Għaliex il-mistoqsija li l-mulej poġġi li f'qalbi li ilha tberren f'moħħi dawn il-ġimatej, mhux għax qabel qatt ma ħsibt fuqha u żgur li intom ukoll ħsibtu fuqha. Hija x'inhi l-imħabba. U mhix il-mistoqsija mhix teoloġika, il-mistoqsija fil-prattika. Naf li teoloġikament hemm 4 tipi ta' mħabba: agape, eros, estorge u fileo. Sewwa, waħda li mħabba ta' bejn l-aħwa, waħda li mħabba sesswali, waħda li mħabba familjari u l-oħra li mħabba talla. Sa jiena mhux ħadħol f'teknika teoloġika llum, fil-ħajja ta' kuljum aħna li ngħixu u ħanamluha bil-fors bħala Kristjani. X'inhi l-imħabba għalik kif tesprimi inti mhux teoriji, għax it-teoriji nista' naqbad l-Iskrittura ngħidilkom x'tajt l-Iskrittura u ħanaraw l-Iskrittura. Imma nista' naqbad Skrittura waħda u tiġa biżżejjed. L-ewwel Ġwanni 4 vers 8 x'inhi? Għaw xi tgħidu? Alla huwa imħabba. Issa fid-dinja li qed ngħixu dik Alla huwa mħabba l-ewwel Ġwanni 4:8 mhux imħabba perversa għaliex niftakar meta kont għadni fid-dinja u l-Kristu ma kontx għadni esperjenzajtu kont qed miegħu. Niftakar kien hemm xi ħbieb tiegħi u bħalhom ukoll kont naħsibha għax kont apparti li kont injorant fuq affarijiet spiritwali tal-Iskrittura, kont ukoll għadni mitluf. Kont għadni mejjed fid-nudieti. U konna nużawha din il-frażi u mhux l-aqwa li tħobb
speċjalment meta inti tkun imqareb jew imqarba. Mhux l-aqwa li ma tinweġġa l-ħadd, mhux l-aqwa li nħabbu. Tifhem isma' jekk inti tmur ma' waħda, isma' dik għax inħobba ta' għax aħna nħabbu, mhux qed nisforza xejn. Tifhem? Allura l-imħabba tiġi twistjata, mawġa, korrotta li mija mħabba xejn. Sewwa. Allura llum ħanħalli l-Ispirtu l-Bad Mulej jitkellem minn fom daw l-aħwa u mbagħad naqduha flimkien il-jigsaw puzzle. All right, minn fejn ħajbda? Mario, ladies first, gentlemen before. Mela. L-imħabba. X'inhija l-imħabba? X'inhija l-imħabba? Jekk niftħu l-Bibja Filippin 2, vers 6 minn sa 11, hemmhekk kun taf x'jiġifieri imħabba. Importanti di. U l-imħabba dejjem tibni, qatt ma tkisser, tiċċekken int għal ħadd ieħor. Ġesu għamilha. Ġesu għamilha, tinsowx minnu Ġesu ta'. Ġesu ma kien joqsu xejn, imma l-imħabba tagħna telaq kollox u ġi fid-dinja. U ħa passjoni jibsa biex salva kull waħda minna, l-kull minn idu l-leħ. Ġesu għalilna tinarfu minn l-ħabba tagħkom. Meta jgħidulna, tuk daqqa taħarta u dawar wiċċakilna l-oħra, ma konx nifhimha. Ma naħsibx li hija fiżikali hekk jien, imma tibqa' fl-imħabba u dak li jkun turieħ li inti vera hemm xi ħaġa fik. U ġibu għewer li kollu jitċekken quddiemek u jiġi mingħajr ma trid int jiġi jgħidlek aħfilli għax jara Ġesu fik. Grazzi Mulej. Real Mulej, powerful, mela ikkwotana referenza Filippin 2 minn vers 9 u xettinna bro. U hija xi ħaġa naf. Mbagħad narawha jekk ikonna ħin narawha tistgħu tarawha. Mari. Mela, l-imħabba. Mario fetaħ iktar fuq l-imħabba Kristjana. U hekk għandu jkun issa aħna rajna d-differenza ta' x'inhi l-imħabba li konna fid-dinja bħalma qal il-passer li tiġi mdawra f'ħafna modi u l-imħabba li qegħdin doqna issa u li suppost qed ngħixu. Jien għalija l-imħabba hija għażla. Għax qatt li hija xi ħaġa li lilek iġġalek tħoss. Li hija feeling ukoll, jiġifieri taf tferħek, taf tweġġek, taf anki biża' kultant iġġiblek. Imma mhux dik aħna li rridu ngħixu. Aħna rridu ngħixu dik l-imħabba li hija choice, li inti dak li temmen fih, dak li inti tafda tagħti ħajtek. Ġesu ovvjament kien l-eżempju ta' dan kollu. So għallimna nagħmlu hekk u l-ispirtu tiegħu hekk iġanna nagħmlu minn ġofina fil-fatt. Qas nistgħu nagħmlu mod ieħor hekk verament aħna Kristjani. Imma iġġalek tagħti u qas tifhem għaliex. Iġġalek tissapporti bħalma tat il-kelma fil-Korintin. 13 tgħidlek li inti tissapporti li tħobb u taraf tagħmel dak li fil-fatt għandek tagħmel għax tħobb. Imma ovvjament hija li inti tipprioritizza dak li inti temmen fih, dak li inti qed tgħix għalih. U li ġġalek ukoll li whatever comes, dak li jiġi jipprova jkissirlek dak li jint qed temmen fih, imma tibqa' sod. Tibqa' sod, tħobb il-dak li jkun, tħobb ovvjament lill-Alla u l-Ġesu, tħobb ir-raġel, tħobb il-familja, tħobb il-Knisja, tħobb il-leaders tiegħek no matter what. Fimt? U ma tixxerikx l-alem, ma tixxejjerx l-alem u laqqas law. Id-definizzjoni tal-kelma mħabba hija a choice. Amen. Għażla. Amen. Rodien, li jekk Alla jrid ħajkollha ħafna imħabba fi ftini oħra, ftipi ta' differenzi ta' mħabba, u hekk għandu jkun, why not? Għaliex sew Rodien u l-ġuvni li hemm ħdejja llum,
Dal-waqt jiżewġu, daqs ġimgħatej oħra, halleluja, għatuhom ċabċipa waqt li dinaw. Halleluja. Għanna kopja oħra li ħad iżewġ ukoll ġimgħa oħra, anzi fl-aħħar ta' din il-ġimgħa. U għalhekk żguru huwa tajjeb għal-jom dan il-messaġġ tal-imħabba. Għaliex ħanħallu il-laħwa jkompli jitkellmu. Skużani tal-waqaftek imma rid ngħid il-laħwa li ħaj il-Mulej berikkom lilkom u dak kollu ħajżewġu riċenti issa. Go ahead, Rodin. Mela mħabba veru kontra infatuazzjoni. L-imħabba veru li hija magħmula b'dedikazzjoni kif qalet uħti hawnhekk u deċiżjoni ta' sagrifiċċju għal xulxin, l-istess imħabba li għandu Alla lina mħabba sagrifikali. Amen. Mhijiex temporanja, mhijiex sentiment temporanju, wow. mhijiex passjoni sesswali, imma hija bbażata fuq il-fidu tkompli tikber l-imħabba bil-fidi. L-imħabba veru hija qalb li sservi u qalb fiduċja sħiħa fil-Mulej. L-imħabba veru hija mfassla u ppjanata minn Alla u mhux mill-bniedem. Amen. Dak li huma mill-bniedem hija ġast biss passjoni fil-ġisem. Amen. Amen. Wow. Prosit. That can preach, right? Hallelujah. Mela. Imħabba vera ovvjament hija s-salib tista' tgħid. Amen. Għax ovvjament ġiet imwettqa hemmhekk fuq is-salib għalina. Amen. Meta kont tad-dinja ovvjament kif qal il-pastor qabel kienet totalment differenti il-moment li tagħti ħajtek il-Mulej. Tibda tinbidel ovvjament. Aħna bħalma nafu vera titwilet mill-ġdid. Qalbek tibda tinbidel l-aġir tiegħek. Nista' ngħid li qabel ma kontx naf inħobb, ma l-moment li inti tara s-sagrifiċċju li għamel il-Mulej għalik u minn xi xħelsek tinduna vera l-imħabba li għandu għalik. U ovvjament imbagħad Korintin jgħid kif qalet uħti, Korintin 13 għandu lista sħiħa. U hija li s-sabbar ovvjax inti jkun hemm momenti fejn. Paċenzja kbira ġifieri ovvjax ikun hemm momenti fejn letteralment ikollok aptit taqbad u tgħid daqshekk. Imma mbagħad taf illi wan il-pjan tal-Mulej huwa irid iseħħ u jsir. U li ċertu affarijiet huma temporani, ġifieri bħal kif naraw fl-Iskrittura li Ġesu kien fuq id-dajsa u ikkalma l-maltemp u kulħadd beda jibża. Nfakkarkom li ovvjament daw fuq id-dajsa kienu sajjieda, ġifieri daw suppost maltemp mhux dak raw imma għalihom kien child's play suppost dak il-maltemp imma xorta beżaw u għavolja ikkalma l-maltemp għalihom u aħna għandna dik il-fiduċa fil-Mulej, għandna dik il-promessa li jisma' il-maltemp ħajjiġi, l-awġ ħajjiġi imma smani. Ikkalmani l-maltempat għalikom u dik hija l-imħabba lina. Amen. Hallelujah. Beautiful. Rebecca. Għalija personali li mħabba l-ewwel ħaġa li titla meta nisma' il-kelma mħabba jitla Ġesu Kristu. Amen, brava. Għaliex għalija personali jiena qatt ma rajt imħabba daqsdik. U jiena ma nagħmilx żgur, ġifieri li nagħti lill-ibni. Bħala hemm ħafna tipi differenti ta' mħabba, hemm imħabba lej l-uliedek, hemm imħabba lej ir-raġel, lej l-annimali wkoll għaliex il-Mulej tal-annimali u jien inħobbhom. Hemm ħabba kif qalet uħti wkoll ħarġet li bħala choice għaliex mhux dejjem tħossiet ferfir u l-frifet ġili jiġu ġurati wkoll, ġifieri imma le diki l-imħabba mhux dejjem tħoss, I mean inti taf li qiegħda fil-pjan Alla u no matter what anke jekk jiġi persuna jgħidlek jew jawwik kontra eżempju ir-raġel tiegħek, inti taf x'għandek, taf x'inhu, taf daħ. U ma tħalli l-ħadd jidħol bejn, nitkellem fuq kopja, ma jidħol ħadd bejnietkom, tifhem? Jiena ngħid għalija personali, ma nimmaġinax jiġi xi ħadd jgħidli kontra r-raġel tiegħu ħanemmena, allura x'jiena naf x'inhu. Naħseb laqqas ismagħha kieku. Ifhem. Għas tħallihom jgħidhom l-ewwel Ma tantx iżżardaw, ġifieri, imma le eże parir għal kull kopja jew ħanafdaw għax nafu li u raġel tal-Mulej, innaf jew nżarmaw. Il-Mulej tagħna l-biża' Alla u jekk intom it-tnejn tal-Mulej,
tafu li bil-biża talla l-persuna li hemm ma'kom mhuwiex se jagħmel ċertu affarijiet, ġifieri ma nibilawx mal-ewwel lixka kif ħanqbad ngħid. Amen, amen. Għalija dik imħabba trastu. Amen. Interessanti, trust. Good words. Tafda. Jena l-imħabba lija sagrifiċċju. Bravo. Mendu sirna fil-ġesu, mux teologikament jew mill-kelma, mill-imħabba tijaw għax l-imħabba tijaw intwerit fuq is-salib tajdinna l-iskrittura u verament u resaq lejna waqt li aħna konna għadna mitinbin Amen. biex jaħfrinna d-nubitna kollha. Ġifieri kieku Alla ma miex il-pass lejna kieku ħadd ma hu salvat illum, kieku qatt jimxi bil-ħass Alla kif jimxu n-nies tad-dinja, kieku d-dinja llum dizintegrata, irmiet qiegħda. U Alla kiet jistenna minna bħala uliedu issa li nħobbu lil dawk li qasandhom għalfejn jinħabbu. Kif se nilħqu l-mitluf, kif se nilħqu l-min jobodna, kif se nilħqu lil min ma jaqbilx magħna. Imma lil persuni nistgħu nirbħuhom illum bl-imħabba tal-mulej. Mhux kemm nafu skrittura billi ninżlu fil-livell tagħhom. Immorru, nanquhom, inkellmuhom b'imħabba, nuruhom dak li qatt ma raw, naruhom Ġesu ħaj. Għax l-Ispirtu tal-Alla huwa ġafina, l-Ispirtu tal-imħabba, u li hemm ġafina huwa akbar. Amen. U Ġesu qal, min jaraf kemm inħafir l-udnubiet, jien kon bniedem ħażin qabel. Min jaraf kemm inħafir l-udnubiet, iħobb ħafna. Amen. Jien għalhekk immur għall-mitluf, kun nar ta' sibt, anka xita, xemx, sajjetti. Bravo. Għax naf kemm twila l-eternità, dik il-imħabba li tilħaq. Jesus. Imħabba tilħaq lil min ħadd ma jista' jintlaħaq għaliex qed jistennew xi ħass. Amen. Jew xi ġurnata sabiħa bix-xemx biex nilħquhom. Jekk nqogħdu nistennew l-aħjar kundizzjonijiet qatt ma nilħquhom in-nies. Ekku. L-imħabba toħroġ anke fil-maltemp. Amen. L-imħabba hija sagrifiċċju mhux fiż-żwieġ biss. Il-pagani jħobbu l-min iħobbhom. Aħna rridu nħobbu l dawk li ma jħobbuhomx in-nies. Wow. Kull ġilda, kull kulur, kull razza, lingwa, nazzjon. Dik l-imħabba lija. Kristu inkarnat, illum jekk immut. Jekk xi ħadd jispara li naf fejn se jelqasni bżamm il-mewt. Grazzi Ġesu. Ikun aħjar jekk nitlaq, imma sa ma nitlaq nagħmel l-affarijiet ta' Kristu issa. Ma rridx naħli ħin. Dik l-imħabba, l-imħabba ta' tnissaħħa li laqas nimxi fil-ħass. Jekk kolli uġieħ ngħid li diġà nfejjaq għax Kristu naf li jrid ifejjaqni. Halleluja. L-imħabba Talla tfejjaq. Amen. L-imħabba Talla ta' minna ġodda. U l-imħabba Talla tirrestawra kollox. Iż-żwieġ, l-uliet, Bravo. ir-relazzjonijiet, u minnu Kristjan veru jirrikonċilja xem bil-biża Talla. Ma joqgħodx jimxi bil-ħass jew bl-iżbalji li ġraw, anzi nagħtu ċans li ħajkun hemm sewwa u fejn tista' tirranġa għax Alla ġiet triera għalina biex ma noqgħodux niskużaw dnubiet u azzjonijiet. U Alla l-lum li huwa l-jum huwa jum ta' bidu ġdid kull jum. L-imħabba ta' bidu ġdid dejjem. Biex insiru ġodda fisem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Halleluja. Klim, brosa taħwa. Halleluja. Ħasa si, qabel ma titilqu, ta' xatta ġobni din. Halleluja. Tuni eżempju wieħed biss. Kull wieħed minnkom irid tkun eżempju wieħed biss. Fil-prattika inti m'hemm bżonn xi tkun xi ħaġa bombastika tgħid li jiena biss quddiem train biex insalva xi ħadd. Tifhem? Eżempju wieħed. Kif inti urejt l-imħabba lejn xi ħadd. Ħanibda minnek issa sis. Iddumux, just one. Kif inti urejt l-imħabba lejn xi ħadd b'mod prattiku, l-lum jew dil-ġimma jew dax-xahar, xi ħaġa. Fil-knisja ġifieri. Fejn trid, u issa jkun ma tal-ħaxix, ma tagħmilx differenza. Fem, fi żwieġ ħan nitkellem. Alright, le, that's good. Eżempju, ma jkollok xabtit tagħmel xi ħaġa u tagħmel ilu xorta. That's it. Dan. Jien ma jkollok xabtit is-sajjar, eżempju, is-sajjar jien. Amen. Marriage jien qed ngħid sewwa. Le, that's good. Infatt, U tittamela, għaliex Amen. Infatti inti titkellem fuq mħabba dak li jgħidula covenant love. Covenant jimiex qatt mija bbażata fuq emozzjonijiet jew feelings. Hija bbażata fuq patt ta' deċiżjoni li qatt ma jista' jerġa' jitreġġa' lura. Tajjeb. Inti bro.
tiddeċiedi li ma. Deċidi, le, għajli, mux, tgħidlix xisi, għajli x'tagħmel inti kuljum, illum jew il-bieraħ u jew. Iddeċidejt li ma niġġojniex in-nies tax-xogħol biex jgħidu fuq il-boss. Bravo, Għajdik hija persuna. Wow, bomba. That's great. You see these, għaliex qed nitkellmu llum, għaliex qed ninsaqsil dawla. Għax irid nisma' llum. Mhux, all right, teoloġija, dak kollu teoloġija, ta' imma prattika. Fil-prattika x'għandek kruxmata kristjani jafu l-versi kollha tal-Bibja u mimlin valenu. Sewwa seħbi. Mela fejn l-imħabba? Għalhekk qed ngħidlek illum bħala aħukom, bħala missierkom fil-mulej spirituali. Kif inti jatturi l-imħabba fil-prattika kuljum? Din hija bomba mal-bosta xogħol. Ġesrit qal li jekk sħabi tax-xogħol jikkonfoffaw jgħidu kontra l-boss, ma jiġġojnjax magħhom. U nispera ma kienx xi Kristjan li beda jħeġġeġ in-nies jikkonfoffaw kontra l-boss ukoll. Li kien jiġi River of Love. Sewwa. U għaliex l-imħabba ma tagħmilx dannu deni apposta ippjanat jum wara jum u mbagħad tiġi l-fellowship u tgħid praise the Lord u laqwaletna tiddeċma u naqra nitwa niftaħ il-Bibja. Ma jfisser ċerdu, ma għalhekk dak il-jum tal-ġudizzju jkun jum tal-biżal bosta Kristjani. Skont l-Iskrittura maġġoranza. Għax Ġesu taf x'ħajdilha x'jiswa inti keċċejt ix-xatem u tkellimt u għamilt il-mirakli u għamilt il-profeziji. Jekk inti qalbek hija mħażina mħassra, x'jiswa? Issa l-imħabba ta' bniedem talla il-dak li jew il-dik qed jagħmel dan ix-xogħol, trid titħassarhom għax tiġaw ma fit-telfin. Trid titħassarhom, m'intix ħadu pjaċir ta' b'dak li qed jagħmlu, imma titħassarhom. Għaliex dawn apparti, meta inti tagħmel dawn l-affarijiet. Speċjalment jekk tissejjaħ iben Alla. Speċjalment bħal ma nafx min qal eżattament meta aħna doqna tant maħfra, tant ħniena u tant grazzja. Imma kemm minna Kristjani ta' kull denominazzjoni ta' verament qed nimmanifestaw dak li rċevejna. Dak li ma ħadd ieħor. Kemm qed nimmanifestaw ma ħadd ieħor. Dak li rċevejna li ma kienx ħaqna, mhux tagħti li ġara dak li ħaqqu. Romani 12, ħallu il-vendetta fidejja jgħid il-mulej. Ta' għaliex waħda mir-raġunijiet tħalli il-vendetta fidejja il-mulej. Għax inti jabli dak ir-raġel toqtlu, tkissru, tivvalenaħ, tivvendikaħ. Meta Alla f'moħħu għandu jrid isalvah. Immaġina li kieku kien hemm Kristjani fi żmien Pawlu l-Apostlu li kien Sawlu. U bdew jgħidu, oqtlu mulej! Għax qed joqtol ħafna Kristjani. Ma ningrazzjaw Alla talbu. U ma naħsibx li talbu oqtlu mulej. Mulej jiftaħlu għajnejh, ħalli dannu li qed jagħmel jista' jdur għal ġid u jitbiddillu ħajtu lil Pawlu. U minn flok tispiċċa joqtol, jispiċċa jisalva miljuni ta' nies wara mewtu blittri ta' ħajtu li kiteb l-Kristjani u jsiru llum il-Bibja mazza. Kompli. Fil-prattika inti x'għamilt jew x'tagħmel ġesset għal waħda li jenna bżonn nagħmlu seminar fuqha li ma tgħidx kontra l-boss. Ma tgħid kontra ħadd. Għasib għara ma t-tejt u t-vendikaw u xeret il-valenu apposta. Fuq are you being served? U t-sejħ Kristjan? Nista nassugurak li mintix ta' Kristjan. Inti ijat taħt il-ġudizzja Alla. Imma u nisa titolbu għalihom. Jiena tlab talih. Sa min jaf, imma ma jafx. Ma li mħabba Alla titlob għal min jagħmel dawn l-affarijiet. Ħalli jindmu.
Għax id-dannu li tiġġib għal ruħek u għafab bissi tal-infern, dik mux ċajta da. Actually, to be honest, nipreferi tkompli tikteb kontra brother, kontra sister, kontra l-knisja, b'valen u ħdura u odju. Aħjar tkompli tamelek kontra tijaj u salva. Pero mintux salva, ġorta għada. Għax inta turi xen f'qalbek. Mintux salva. U klimek jikkundannak. U għamlu qoddim id-dinja u ku. U meta nivvendikaw xuxin u niggosipjaw kontra xuxin. Il-Kristjani. Għara xamna dik, għara xqal dak. Fejna l-imħabba? Daw għaffajt prattiċi għalbi. Daw għaffajt li jisiru kull-jum ta' fejna l-imħabba meta meċċejja reliġjużi inkluż Kristjani kif jitrattaw il-xuxin. Fejna l-imħabba Kristjani li ż-żewġu fi Kristu u li jissaparaw u divorzjaw. Darba Kenneth Hagin kien jgħid Alla kien qallu li jiena ħan iġġudika l-poplu tiegħu u għadi dan. Kemm xandart il-libni u kemm ħabbejt lill-uliedi. Uj, inħobbak ma jfissirx naqbel kollox miegħek ta'. Ħafna jaħsbu, jiena ma naqbilx miegħek jew ma naqbilx ma dak ma dik. Il-politikanti li ħafna bħal f'dan ix-xahar tex kemm ħajadurawhom għamlulhom wedid u tex kemm ħajaqilgħu wedid il-politikanti bħalissa biex jitellawhom mas-sewhom. Għax bħalissa jekk għandek bżonn xi ħaġa mhux issa. Għax bħalissa is-sema miftuħa għal grazzji. Sawa? Minnhom inti qabli ma tniżżilhomx, ma taqmilx magħhom, imma trid tħobbhom u titlob għalihom u ma tpallax vojt kontra tagħhom. Mhux qed ngħidlek il-ħażin jgħidu tajjeb. Imma tixtieq taraħ salva, tarat salva. Għajdli, breda. Situazzjoni bħal ta' Ġeżrit, viċin ħafna, fejn id-deċidejna konna qegħdin f'sitwazzjoni ta' sejħula ta' sptar. Fejn morna u rather than komplejna naw l-argument u forsi dak li jkun jisek ittieħa raġun u whatever, provajna nimmewtu s-sitwazzjoni u bla-ġir tagħna nxandru l-mulej bil-mod tagħna. Amen, amen. Rodien, fil-prattika x'għamilt biex turi l-imħabba Alla? Kelli situazzjoni partikolari, jiena u nitlob tal-għaddi l-persuna qudiem għajnejja, dejt marriċ nitlob għalija, ma fl-istess ħin l-ispirtu naf li rrit nitlob għalija, u spiċajt tlab talija u istriħajt jien fil-verita, ġejt released jien u nemmen u koll released il-persuna minn qalbi u kull ħaġa li kelli f'qalbi għalija. Gloria għal Ġesu. Amen. Halleluja. Grazie Ġesu. Jina li kelli dal-aħħar iktar ma xtaqt namel, għandi bżon namel ċertu affarijiet biex niġi inline ma ħajti għax palissa qed nħossni qiegħda ħafna lura fl-affarijiet tiegħi. Imma kelli opportunitajiet fej kelli nitkellem ma' nies, anki telefonati li fil-verità xtaqt ma nirrispondix biex ma neħlix ħin, imma qed tax min kien naf li kellhom il-bżonn u tfajt kollox wara spallejja għal ħafna drabi u qatt nisma' u tajt lajnuna u wara li qed grazzi mulej. Li tfajt li l-nifsi u l-affarijiet tiegħi lura u għamilt dak li kien hemm bżonn isir. Ġifieri l-imħabba warrabt ħin speċifiku biex turi fil-prattika l-imħabba tiegħek. Ekku. Alla vola kienet isa tkun kontra qalbi, imma milta u imma mbagħad qed thank you Jesus għax rajt is-sodisfazzjon. Meta tajt iktar milli ħadd prattikament. Gloria għal Ġesu. Amen. Għaliex meta tagħti l-Iskrittura tgħidlek huwa iktar imbierek. Hija barka ikbar l-Iskrittura tgħid, anzi Ġesu stess jgħidha di fl-Atti tal-Apostli. Meta bniedem, meta wieħed jagħti milli jirċievi.
Jekk inti tidduq l-imħabba, ibda tija. Alla huwa imħabba perfetta. Kompli, brother. Jena waħda mill-ikbar soddisfazzjon tiegħi. Morna naraw l-ommari il-ħom tal-anzjani. U ma naqafx hemm imma. Jekk ikun hemm 50, il-50 imur nkellimhom. Amen. U 50 nitlob magħhom. U Amen. jikbu nikbi magħhom. Għaliex nemmen li l-mulej jiftaħ lek bib li inti qatt saqt l-emmi. Thank you, Jesus. Ma dal-bib fetħu u nużaħ għal-glorja tiegħu. Amen. Halleluja. Grazzi aħwa. Prosit, vera. Tistaw tpoġġi bil-qeda. X'inhi l-imħabba? X'inhi l-imħabba? Number 1, l-ewwel Ġwanni 4:8. Bdejna biha. Alla huwa mħabba. Alla huwa mħabba. Il-punti li qasmu magħna daw l-aħwa fil-prattika. Jekk aħna naqrawha fl-imkien għal forsi l-dawk li xut minnkom għadkom ġodda fil-mixja tagħkom fil-mulej l-ewwel ħammorru l-ewwel Ġwanni 3 ma l-ewwel ħammorru l-ewwel Korintin 13 li ġejna li kwotajnija wkoll. Xi ħaġa wkoll sabiħa hija fl-ewwel Korintin 12 il-kapitlu ta' qabel 13 ovvja. U l-ewwel Korintin 14 il-kapitlu ta' wara kapitlu 13. Kapitlu minnhom jitkellem fuq il-ministeri u fuq id-doni sopranaturali tal-Ispiritu Santu. F'kapitlu 14 jitkellem fuq id-doni sopranaturali tal-lingwi personali, lingwi ministerjali bl-interpretazzjoni u l-profezija. U fin-nofs Alla b'mod sovran perfett ipoġġi il-kapitlu tal-imħabba bħala sandwich. U mbagħad Pawlu jgħid fl-ewwel Korintin 13 minn versu 1 isimgħuha sewwa, speċjalment karizmatiċi, pentekostali, dawk il-Kristjani kollha li tfittxu tixxenqu għad-doni tal-Ispiritu Santu kif għandna nagħmlu. Għandna nfittxu nixxenqu għad-doni tal-Ispiritu Santu għaliex id-doni tal-Ispiritu Santu tagħmel il-Knisja evidentament sopranaturali. Għandna bżonn il-Knisja kollha li timxi fil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Però nibblukjawhom ħafna aħna l-Kristjani stess, nibblukjawhom ħafna stess minħabba nuqqas ta' mħabba speċjali ġenwina għaddisa tal-lafina. Mhux għax m'għandniex, imma ma nimmanifestawix. Għax Ġwanni 5 vers 5 m'għandniex skuża. Tafu xi tgħid l-Iskrittura u ħanikkwotajilkom li l-imħabba tal-Alla kollha kemmita. Frażi sbieħ, daw frażijiet sbieħ ta' taħseb fuqhom, frażijiet li tidvera tomoda ta'. Għalhekk jiena u inti ħadd l-ebda Kristjan fid-dinja ta' kull denominazzjoni li jgħid jiena nemmen f'Ġesu Kristu li huwa Sidi u li ben Alla. Jekk dan temnu inti supposta Kristu skont il-kelma Alla. Issa kemm tafu kemm għandek għarfien hija storja oħra. Imma jekk vera din id-deċiżjoni għamilta minn qalbek, Alla jammar fik. L-imħabba perfetta tammar fik. Għalhekk jiena u inti ma niskuża. Għalhekk jekk vera l-ikbar Alla huwa immens, ma tistax poġġeħ ġo kaxxa. Ma tistax poġġeħ ġo statwa, ma tistax poġġeħ ġo pittura. Alla l-univers jaqgħod, l-univers kollu joqgħod f'palma ta' jdejh waħda. Il-kobor tiegħu. Imma fl-istess ħin sar iċċekken li l-nifsu u sar bniedem. Biex jammar fostna u l-lum il-ġurnata biex bis fostna jammar fina fi kristjani. Jammar fina. Allura il-limitu ta' kemm imħabba hemm fina jabla limitu.
kemm minna nużawha lesti nagħmlu. Rigward limitu m'hemmx. Għax jekk alla nnifsu fil-pjanezza u l-kompletenza tiegħu jammar fina u mħabba il-mistoqsija li nagħmel li nnifsi, il-mistoqsija li nagħmel lilkom, il-mistoqsija li Alla tjagħmel lilkom kollha ta' Facebook u li tħobbu tiktbu u tferxu l-gideb, il-valenu u l-odju. Kemm immeditajt fuq l-imħabba tal-Alla meta għamil dik l-aġir? Il-bniedem ħaj fi Kristu l-imħabba tiddominaħ. Il-bniedem mejjet fi dnubu l-odju jiddomina. Ftit snin ilu meta kont għadni ngħix l-Amerika fil-90s. Kien hemm moviment, għadu tata jeżistillu ma mhux hekk popolari. WWJD, ġieli smajtu biha? Kanna ċpiepet, kien hawn ruxma ta' t-shirts u kien popolari ħafna. What would Jesus do? WWJD. Kulħadd bil-WWJD, kemm kien li ċpiepet b'ħamra, sewda, blu, safra, WWJD, sabiħa. U ħanejlek, it's not a bad idea li nerġgħu noħorġu għad il-WWJD. X'inhi? Ġħareġ, għanna ċpiepet hawnhekk. Jekk inti tit waħda, akkwista waħda, WWJD. Sewwa, imma xiġifieri, what would Jesus do? Ġesu kien l-epitomija perfetta tal-imħabba ta' Alla li nnifsu huwa mħabba. U nnifsu huwa mħabba. Infatti, ismawni, l-iskrittura tgħidlek fl-ewwel Korinti 13, bħalma tafu naqrawha, li daw it-tlieta jibqgħu għal dejjem. Il-fidi t-tama u l-imħabba. Fil-ġenna m'għandek bżonn tama. Fil-ġenna m'għandek bżonn fidi, ma fil-ġenna ħatkun qed tereq fil-imħabba. U din tibqa' dejjem il-Bibja tgħidlek l-imħabba. U l-iktar li għandha tidher fil-Kristjani, l-iktar li għandha tispikka fil-Kristjani hija l-imħabba. U kull deċiżjoni li jiena nieħu, kull pass li jiena nagħmel, kull ħaġa li jiena nikteb illum il-ġurnata għax illum is-social media invadiltilna ħajjitna. Let's get real. Kollha kemm aħna. Facebook, TikTok, Instagram, dawk l-iktar tlieta. Speċjalment fl-Ewropa, fl-Asja, oħrajn. Imma meta inti ħad tikteb xi ħaġa, kemm qed tiġi mmotivat mill-imħabba tal-Alla? Kemm qed taħseb f'moħħok, kemm qed tirrealizza kemm nies ħadd tweġġa' jew inkella ħadbielek permezz dan il-messaġġ? U jekk jiena ħa nitkellem pereżempju bħala predikatur, dawk li jħobbu jippredikaw, dawk li jxxerjaw skrittura. L-iskrittura jew ħa nippredika messaġġ, anke huwa fuq il-ġudizzju tal-Alla. Ma fl-aħħar mill-aħħar, anke fil-ġudizzju tal-Alla tidher l-imħabba. Għax il-ġudizzju tal-Alla jidher fl-imħabba perfetta għax Ġesu Kristu ġie ġudikat għalina. Allura jiena u inti ma niskuża. L-ewwel Korintin, kapitlu 13, vers 1, isimgħuna. Di min jaf kemm il-darba nqrat fil-knejjes kattoliċi, protestanti, ortodossi, evangeliċi, pentekostali. U tajjeb li tinqara, imma kemm il-Kristjani mhux id-dinja, il-Kristjani kemm qed ngħixuha. Kemm qed ngħixha jien? Ma' marti, ma' wliedi, ma' ħuti, li Ġesu għalinna meta l-imħabba ta' bejnietkom tidher id-dinja temmen. Ara tibaċċi xaħat l-infern imħabba xi messaġġi li qed tikteb fuq il-Facebook u tiskandalizzhom. Ejli x'ħadd tgħidlu l-Alla bid-demm tiegħu u tagħhom fuq idejk. Ma nafx ħajajdulhom dawk
Ekk msejħa ministeri li għamlu karriera jew ministeru jattakkaw nies talla. Uħdura, mux biss just, isma dan il-pastor hawnhekk jew dan il-evangelist jew dan il-profeta hemmhekk żbalja ta' imma tħabbixha se għandu ħafna tajjeb għamel ħafna ġid. Le, jekk żbalja x'imkien, aqlalu l-ħama fejn ma qbilx miegħu. U n-nies ara ma tħallihomx jindunaw li għamelux ma taġitu rebaħ eluf jekk mhux miljuni nies ta' kbar lej Kristu. Dik hemm ħabba. Dik hija strateġija minn l-infern. U inti titta tirrendi konta liha fil-jum il-ġudizzju. Apparti sa' kemm għadek din id-dinja ħaj, għavolja mejjed spiritualment, qed tistieden valanga ta' demoni fuqek, fuq martek u fuq uliedek. Aħna jew maħniex. Jew bħalma tgħid l-Iskrittura għaw min tanġi ħajġek jgħat mis-xitan li laqqas jaf li jissa x-xitan qed jopera minnu u qed jagħmel rida tad-demonju mingħajr ma jirrealizza. It-tieni Timotju kapitlu 2 vers 24 sa 26. Fejn l-imħabba? Taf li int jaqam ħafna Kristjani jalla ma jkunu ġentom, jalla ma nkun qadjin. Li qed iwettqu l-profezija ta' Ġesu li fl-aħħar ta' żminijiet aħwa jitbadu u jittradixxu lil xuxejn. L-aħwa ta' mhux il-Musulmani u l-Buddisti, jew il-Buddisti u l-Kristjani, jew l-Atei u l-Kattolċi, aħwa fi Kristu. They hate each other. Mattew 24 vers 10, morru għarawa. Lord help us. Vers 1, li kon nitkellem bl-ilsna tal-bnedmin u tal-anġli bla ma kellim ħabba, kont inkun qisni strument tar-rami żarżaw jew platti ċekxku. Xi jfisser li għandi d-doni u nitkellem bil-lingwi u nipprofetizza biex imbagħad il-moment kull filgħodu nqum jew darba f'ġimgħa nqum u rrid nikkontatti għal xi ħadd biex nivvendika lil so and so magħha jew miegħu u nħammiġhom. Isma' dak il-persuna li int qed tħammeġ qabel ma jarakx. Imma Alla qed jarak ta. Inti m'intix aware li Alla jarah il-Facebook ta. Ara kemm moħħhom jiġi ħajġekjat. Għaliex once li inti tarmi l-imħabba tal-Alla, armejt l-Alla. Għax Alla hu mħabba. Once li dnibt, kienet ħejkin kien jgħid dal-klim ukoll. Il-bniedem, il-Kristjan, dejjem jidneb fl-erja dejjem tal-imħabba. Dejjem. Jew l-imħabba tiegħek lejn Alla, jew l-imħabba tiegħek lejn huk. In-nota. Jekk jiena nidaj forsi mhux jiena ngħid, jiena ngrazzja Alla anke meta kont midnem ma kontx nidaj. Imma għajna not nidaj. Meta ngħidu nidaj mhux għax ngħid il-ħaxix da. Jew il-whatever il-figolla, mhux hekk. Qed ngħidlek nies li jdaw balla u l-Madonna u l-eruq jiġnixil. Sewwa. Jiena ma kontx wieħed minn daw. Imma meta kont għadni fid-dinja u kol daw l-affarijiet ma kontx nagħmilhom għaliex apparti li kelli kont l-Alla kont inħobbu bil-injoranza tiegħi. U ringrazzja l-Alla li Alla tan il-grazzja li nsir naf il-Sidi Ġesu. U meta kont għadni fil-ħmieġ, fid-dnub, xorta Alla ħabni. Dik challenge. Il-persuna jew il-persuni li qed iweġġawk u jivvendikawk tittamillhom il-ġid, titlob għalihom u tixtieqlhom il-ġid. L-imħabba bħal di ma teżistix, taf l-ebda hekk imsejħa reliġjon oħra, din hija mħabba biss deret fi Kristu.
Għalhekk inti Ġesu biss jgħidlek ħobb il-ladu tiegħek. Ara biex di fil-Koran. Ħobb il-ladu tiegħek. Qed insemmilak. Bil-kemm għas fit-Testament il-qadim fil-Ġudaizmu? Għax dan huwa kliem Kristu biss qalu, għaliex Ġesu ġi jirrevela. Ġi jirrevela l-imħabba pura li d-dinja kellha bżonn. Id-dinja bħalma xi wħud qalu u sewwa qalu sagrifiċjali, sacrificial love. Mhux feeling love, jew goosebumps love, jew textix love. Li bħalma qalet Rebekka, li mħabba jiena nurija ma' żewġi li meta ma jkollix abtit insajjallu xorta. Għax għamil deċiżjoni ta' patt u jaqbilla. Għaliex jekk ma tagħmilx hekk, tkun qed tidneb taf. Tkun qed tidneb kontra żewġa. Ħafna min nies jaħsbu li d-dnub huwa għax tara l-pornografija, jew għax tgħid xi dagħwa, jew għax inkella tisraq it-taxxa. Dak kollu dnubiet vera. Infatti huwa dnub lejn il-proxmu dak, huwa dnub lejn Alla, għax inti Alla jridek li inti tagħti l-ċesri dak li huwa ta' ċesri. Sewwa. Imma wkoll dnub lejn il-proxmu tagħha żewġa. Innota, jekk inti innaf tajjer il xi ħadd, dak dnub kontra Alla dejjem għax kull dnub li nagħmlu dejjem huwa kontra Alla, ma mhux kull dnub huwa dejjem kontra il-proxmu. U għadnub kontra dak il-proxmu. Kemm għandna bżonn nikbru? Jista' jkun ħanejdukom xi ħaġa ħwa. Jista' jkun u jiena nemmina di. U ħanejt xi ħaġa li ħadd ma jiskandalizza ruħu. Jista' jkun li l-Kristjani stess qed jibblokkjaw ir-revival? Tidnejdilkom xi ħaġa tiskandalizzawx ruħu. Jista' jkun il-mexxejja Kristjani stess li qed jibblokjaw ir-revival. Sew dawk li ġew ordnati diakni, elders, pastors. Jista' jkun li huma stess, inkluż pajjiżna, qed nibblokjaw ir-revival? Bravo. Ġwanni 17, vers 23. Meta Ġesu jgħidilna li l-imħabba ta' bejnietkom, meta d-dinja tara l-imħabba ta' bejnietkom, id-dinja ssir taf lilu. Jista' jkun li ħafna dom ma darux li Kristu għax tant raw ipokrezija fuq Facebook. Or you're being served. Jew inkella Malta tagħna. Sewwa, u l-infern tiegħek. Għal min jagħmel dal-aġir. U jekk inti ħammixt il-ħuk jew l-oħtok fuq il-Facebook, mhux biss neħħi il-post issa, titterġa' tagħmel apoloġija pubblika, ħalli turi l-umiltà u li vera tħobbu l-Alla, għax Alla ħajrikjedi passi minnek ta' umiltà. Dil-ġimgħa kena żewġ żgħaġagħ River of Love li għamlu baħnanata fuq Instagram. Pastaza wkoll biex kunu tafu. U tabluwa ta' żgħażagħ li huma boloħ, imma ma pretendejtix minnhom għax mhumiex ċwieġ. Imma nemmen il-bniedem ikun iblaħ xi kultant għal xi raġuni. Ma nafx għal xi kultant il-bniedem jaħbad rasu, tagħmel xi baħnanata mbagħad wara jgħidlek x'fett li għamil dej. Tifhem allura dejjem tagħti naqra il-benefiċċju tad-dubju. Sewwa, u ċempiltlu, qedtlu wej. Hello? Anybody home? Għam xilfa madof fi għamil. Fuq l-Instagram, dawk il-mossi pastazi. Għalli ma nafx kontet naħseb. Infatti ma konċet taħseb. Naħseb dak il-ħin armejt moħħok. U kull ħafdi għaf li jindi Kristjan. Għalli neħħejtu pastor. Għetlu issa, mux bis neħħiħ ta' trid. Tittamel post. Tittamel post u tittamel apologija
skużawni tal-video li għamilt, ma konċ naf xina namel, kont tiblaħ, aħfruli, jek skandalizzajt il-xaħat. Ningrazzja l-Alla, għamlu. U ħan itkellem ċar. ċar għal min jaf jifhem. Jekk xaħat minnkom tamlu xi pasta zata fuq Facebook, jiena ħan ikmandak neħħieħ dak. Mux inħallik tammel li trid. Anzi, jekk tagħmel xi skandlu fuq Facebook, ħal-ewwel ħantik il-benefiċċju tad-dubju li inti tista' tkun baħnan bħalna l-koll xi kultant. U forsi dak il-ħin xi ħadd ħaġġek jalek moħħok. Sewwa, u wara ġejt sensik, tirrealizza li nżbaljat u ma trid tagħmel apoloġija pubblika li għamiltu pubbliku. U jekk ma tagħmlux dat ngħidlek minn issa ħad tiġi mwissi sew bil-possibilità tiġi mkeċċi. La entik minn għalik li kont bully tagħmel baħnanati u pastazati fuq Facebook. U mbagħad tgħid id-dinja kollha li jiena Kristjan imur River of Love. ħadd tkun kulħadd id-dinja kollha, ħadd tkun Malta kollha taf. Naf li River of Love, nista' River of Love ħadd mu perfett. La jien u laqas l-ebda Malta ma' wieħed perfett. River of Love jiġu nies li jħobbu l-Alla, però kollha wkoll suscettibbli għall-iżbal. Però jiena mhux min jiżbalja jdejqni, min ma jkunx kapaċi jkun umli li jgħid jien żbaljajt. Fej żbaljajt jekk jiena żbaljajt ma jekk qed nirrebolizza ma' wieħed. Jiena żbaljajt ma' 10 nipologġizza ma' 10, jekk ma żbaljajt ma' waħdi fix-xawer nisbalja ma ngħid li s-Alla, u jekk żbalja qudiem il-Facebook, irid qudiem il-Facebook skużawni aħwax kont baħna. U dawk li huma jgħinu, dawk li huma umli ħajdulek Amen. U ħajfmuk għax is-probabli kienu bħaħam xi darba bħalek. Imma żball kulħadd kapaċi jagħmlu, tumilja ruħek ftit kapaċi jagħmluh. Amen? U anke jekk ma tiġix River of Love, u tgħid li int Kristjan ma tistax tagħmel it-trid le. Għax inti suppost tirrappreżenta l-Kristu. Naf li aħna maħniex Kristu nnifsu u għadna t-nikbru għad nimmaturaw u nizbaljaw, ma once li issa l-attenzjoni ġiet miġbuda tittamel xi ħaġa fuq. U ħad iġi moti ċans, bħal ma lajtina ċans kuljum. Sewwa, imma trid tagħmlu issa fejn bżaqt tittimsħu. Amen? Ħallina vera nkun nimxi bil-imħabba lejn Alla, u għad l-imħabba lejn Ħuti, u l-imħabba lejn il-proxmu. Għax kulħadd jaf li kulħadd jista' jiżbalja, ma ftit jafu, b'eżempju li hawn min kapaċi jkunhom li jekk żbalja. Nide? Amen. Jiena jekk xi ħadd jiżbalja mhux ħana, il-mamma mija żbalja, jiena li jista' jkun il-pastor, il-bixib, l-isqof u l-papa jekk jiżbalja, I don't mind. Imma kemm nuhu piġi meta xi ħadd jgħid hemmhekk kont żbaljat, skużawni. Oh, praise God. Amen. It's okay. Li tiżbalja mhix big deal Alla mdorri bin-nies jiżbaljaw. Amen. Imma xi grazzja meta inti tkun kapaċi tgħid sorry. Aħfilli kont baħnan, balalu, ma nafx ġarali. Amen. It's okay. U meta tumilja ruħek issib il-grazzja talla. U l-maħabba talla tisplodi f'ħajtek. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Gloria lil mulej. Kemm hemm xi tajtux? Kemm hemm xi tajt? Ħa nispiċċaw bdaqija. Għal-kemm għaqċi li qasni xi nispiċċa. Għax għadni fil-bidu. Ma bsalx li ħad għaddi daqsek mal-arsi, ja? L-ewwel Korintin 13, ha? Li ku kelli don tal-profesija u kon naf il-misteri kollha u l-erf kollu, ku kelli l-fidi tiegħi sħiħa u nqanqal il-muntanja ra jista' jkun bniedem ikollu rxmata fidi u ma jkunx qed jimxi bil-imħabba xorta. Iva. U inti
qed tara r-riżultat għax qed tara don jaħdem, imma Alla ma jippremjax għax jara don jaħdem, Alla jippremja meta jara l-frott jaħdem. U l-frott kollu, hemm 9 frottiet, kollha jaħdmu bl-imħabba ta' Alla. Din hija interessanti, tista' tkun qed topera fid-doni u ma tkunx qed topera fl-imħabba fl-istess ħin. Ma tistax topera bil-frott minn l-imħabba. U Alla x'ħaj jiċċekkja? La jiċċekkja kemm għandek doni, kemm għandek frott. U jekk hux frott bbażat fuq l-imħabba tal-Alla. U jekk inti tgħid li ma nafx kif inħobb, aħseb daqsxejn kif Alla ħab lilek. Hekk għandek tħobb. Tagħmel sagrifiċċji, talaq ħalqek, tipprova tkun parti mill-riżultat u mill-soluzzjoni minn flok tkun parti mill-problema jekk ma tkunx istessa taqlaq għall-problema. Kieku kelli nqassam ġidi kollu fil-karità u nagħti ġismi għall-ħruq bla ma jkolli mħabba, jiġifieri jiena nista' nagħti ruxmata flus u ngħin l-orfni u nibnilhom id-djar u xorta ma nkunx qed nimxi fl-imħabba iva, għax hawn min jagħmilha għax iħoss is-sodisfazzjon. Mbagħad joqgħod jgħidlek, jew tgħidlek, tgħidx kemm qed nagħmel ġid, aħna tgħidx kamlu nagħmlu ġid ta' u tlift il-mertu kollu quddiem Alla. Eżatt, self-righteousness. 4, l-imħabba taf tistabar. Ejja nbidluha di, Alla jaf jinstabar. Ġifieri Alla jħu paċenzja bik, kontinju u bija. Mela l-imħabba tal-Alla vera, l-imħabba tal-Kristjan taf tuħu paċenzja. L-imħabba mhijiex għajjura. Kristjani, lejra kontu tafu li ħażina u dnub. U meta tkun qed tgħir u topera b'lejra min tixtimxi bl-imħabba. Ma tintefaħx biha nifisha. Ma titkabbarx fuq l-oħrajn. Meta inti tħammeġ il-ħuk, taf x'qed tagħmel qed tkabbarlek innifsi fuqu biex inti tidher tinstema' tfuq jew u hu jinstema' jinten. Ma tagħmilx dak li mhux xieraq. Ma tfittix dak li hu tagħha. Għalhekk inti ma tivvendikax ruħek jew ma tagħmilx vendetta jew ma tirrispondix ħallihom. ħajdi li magħhom Alla. U inti titlob għalihom li Alla jagħtihom il-grazzja li jaraw u jindmu. Għax għalija nemmen li tkun ġurnata tal-biża li kieku kellek tmut f'dak id-dnub. Tinkorla, inti bniedem jitla' għalek u tirrabja ħafna. Inti għandek fama li tirrabja man-nies kontinwament u taħtafhom. Jista' jkun hawn min jirrabja x'għandu ħafna weġġat. Għax ir-rabja ġeneralment tfisser weġġat. Imma xorta miskuża quddiem Alla. Mur id-dilja itlob l-Alla jfeqlek il-weġġat ta' qalbek. Amen? Ma żommx qalba d-deni. Wow! Jiena naħseb aħjar nagħmlu konferenza fuq hekk biss. Naħseb idea tajba ta' naħseb illum twildet konferenza oħra. Yes. Għaliex pentekostali, karizmatiċi, apostoliċi, whatever, għandna ruxmata konferenzi u nirringrazzjaw l-Alla għandna bżonnhom. Però l-problemi kollha tal-Kristjaneżmu joqgħu f'kategorija waħda. Nuqqas ta' mħabba vera. L-imħabba ċedi, l-imħabba taħfer malajr, l-imħabba tibat messaġġi ta' inkoraġġament, mhux il-mument li ma tarax xi ħaġa hemmhekk titkellem meta xi ħaġa ma toġbokx. Il-madoffi, dak kollu li jogħġbok qatt ma tgħid xejn, meta ma jogħġbok xi ħaġa tgħid. Taf għalija taf x'inhi mħabba? Ngħidilkom x'inhi mħabba? Hemm ħafna modi nista' ngħidilkom dal-aħħar xi realizzajt. Meta oħt jew brother, oħti jew hija, jibatu li messaġġ ta' kuraġġ out of the blues. Speċjalment meta jaraw xi ruxma ta' valenu fuq il-Facebook kontra tiegħi. Ismani, forget it, I'm not gonna go down in Jesus' name. Never.
never. Never. U kull min jipprova jwaqqani ħajjaqgħu jew 1000% assigurat. Is-siġlat bid-dem ta' Kristu qed ngħidlek. Ili 30 sena Kristjan, mu ħanaqa għal ħadd. U jekk b'xi mod nieħu gambetta Alla li jista' kollox jerġa' jqajjimni. No, my destiny is up. Your destiny is up. Bħal il-pastor tiegħi, Pastor Kenneth Hagin, kien jgħidek, I cannot be defeated and I will not quit. Kulħadd jgħidha, I cannot be defeated and I will not quit. Qatt mu ħaniġġi, kif tgħidha bil-Malti tajjeb? Qatt mu ħaniġġi magħlub u qatt mu ħanaqta' qalbi. U ħanejdlek. Fuq xiex tirbaħ id-dinja? L-imħabba talla tirbaħ fuq id-dinja. Ma li jagħmlulek x'jagħmlulek. Jgħidu x'jgħidu kontra tiegħek. Inġusti, kattivi, jinjorawk. Imxi fl-imħabba u timxi ħajja imjun ma tistax tiġi mess mill-għadu. ħafna mill-Kristjani ma jafux di, ma intom supposta fuq dik nisa armata sew. ħafna mill-Kristjani jiġu oppressi mid-demonji minħabba ma mxewx l-imħabba, taf? Għaliex taħseb aħna ħafna drabi qabel ma neżorġitaw xi ħadd minn demonju insaqsihom int ħfirt? Vera ma tagħmel qalbek. U kif meta xi ħadd ikollu demonju ġewwa u jgħidu għad ma ħfirx u ħanibda naħfer issa minn qalbi tarahom jibdew jimmanifestaw jibda jwerzaq id-demonju. Għax fejn hemm l-imħabba talla l-ebda demonju ma jista' joqgħod. Anka ħafna mart huwa assoċjat ma' nuqqas ta' mħabba. ħafna mart huwa assoċjat ma' nuqqas ta' mħabba. Kemm hemmx nitgħallmu aħwa. Kemm hemmx nitgħallmu. Ħan nagħmlu konferenza, se ngħidilkom id-dati. Iva, fuq l-imħabba. Mhux fuq il-mirakli, fuq l-imħabba. Għax hemm ħafna xi ngħidu. Il-fatt anka daw is-sitta li talgħu jew 8 ukoll tant qalu affarijiet li nistgħu naqbdu tema fuq kull wieħed. Ukoll Alla tkellem binna minn din ngħidhom. Ejn nitolbu. Il-mistoqsija tiegħi lilek jew li kieku l-mistoqsija tal lejk hija din illum. Fejn jien minix nimmanifesta l-imħabba. L-imħabba tiġġielet għal ħbiberija, mhux tiġġielet kontra l-ħabib. L-imħabba tiġġielet għaż-żwieġ u għall-għaqda, mhux tiġġielet qudiem il-qorti biex inġib id-divorzju. Għal-Kristjani qed ngħidha di biss. Dak li ma vera talla. L-imħabba niġġielet biex l-affarijiet, ir-relazzjonijiet fi Kristu jiġi rikonċiljati. L-imħabba tiġġielet għalhekk. Mux, għal-issa marriċ nkellmek, għaddew sena, għaddew sentej, darba ħanidilkom xamel raġel, testimonjanza tijaj, infatti nsajdilkom tejn malaj. U għad familjari tijaj ħafna senilu, missiru kien midġilet ma missiri. U il-familji tagħna kienu naqra tensjoni. Kif sir Kristjani jiena kont inħobb kull ħaġa li kif nagħmel illum. Imma meta sir Kristjani isek tibda tħobb kollox. Tħobb il-kulħadd. Tittanna il-kulħadd, titbus il-kulħadd. Jalla tibqgħu hekk, u hekk għandna nibqgħu. Imma niftakar kont għadni kif sir Kristjan. U rajt dan il-membru familjari. Rajtu fit-triq. Waqaf fil-karozza f'nofsa triq, ftaħt il-biba, f'nofsa triq.
għajatlu u mort nanqu dak il-ħin. U ċassa u jina qabżet li dema. Ħaġa oħra, meta kont għadni ballerin nisfen ma' Balle Oklahoma, kien hemm wieħed Kristjan fuq kollox. Li kien juri ċalli obodni, dal-Kristjan. Almenu kien jgħid, ma naħsibx li kien Kristjan, onestament. Imma kien jibbulijani. Mamma mia, kien jagħmel ma rridx ngħid ħajti miżerja, ma kontx nkun kontent li sejra x-xogħol naf li da dejjem qiegħed hemm. Sa ma kienx ma finix ħafna, ma kienx iktar fi ħafna. Imma kien xewka. Bħalma kellu Pawlu. Imma jiena ma ċettajtix ta'. Imma kon Kristjan, kont qed immur knisja tajba, kien jisimha Church on the Rock dak iż-żmien. Għax konna jisfenġo ma' kumpanija dak iż-żmien u kont mort knisja tajba hemmhekk bomba. Hemmhekk fejn intqajt ma' Cindy Jacobs. U niftakar da qed nisfnu u qed ibbulijani, qed nisfnu u qed nagħmlu ċertu mossa ta' sfin u da jaqa' jirwi saqajħu tex kemm jibda jingħajf nofs ta' studio kbirek xi daqżin il-sala, hemmhekk fin-nofs jingħajf saqajħ. Mort jien, ħadd ma mar, taf li ħadd ma mar minn kumpanija ta' xi 25 ballerini, ħadd ma mar, jiġbru jew jagħmel li jgħidlu intom rajt xejn. Mort jien, erfajtu letteralment. Daħħaltu fejn hemm il-dressing room u ġibklu s-silġ u tlab miegħu. Metlu xi iktar, kelli għabti ngħidlu, Alla faħħallah hekk. La ma tlu xek, ma tlu xej minn dak. Għatlu entu rajt, għatlu ħanġiblek faxxa, ħanġiblek naqasilċ. Iċċassa baqa bla klim l-għada għalli skużani ta' kemm kont kattif miegħek. Mbagħad tkellimna, mbagħad taħajtu l-ġism. Amen, verament l-istorja. Naf li għaw min jgħid għandna bżonn revival tal-imħabba. Mhux revival għandna bżonn nimmanifestaw għax l-imħabba tiġi fina. U ħajkollok ħafna testijiet biex timmani. U issa li smajna fuq għaw jien ippritkajt aktar u iktar ħajkonna aktar testijiet fuq dak li ħan nisimgħu. Mal-mara, mal-raġel, mat-tfal, mal-boss, ma ta' traffic. Kolħat jitlob miħaj. Ejdu minn qalbek, ejdu missa għadis. Ejni, di bil-grazzja tijak, verament nimmanifesta dak li inti diġa tajtni b'abbondanza u bla kejl l-imħabba tijak l-agape. Ġesu, inti l-imħabba perfetta manifestata tal-missier. Il-moħħ uman karnali ma jifhimix. Aħfinna fejn inqasnik fl-erja tal-imħabba lejk u fejn inqasnik l-imħabba lej il-proxmu, lej il-familjari, lejn il-mara r-raġel u l-idna. Jieġi xieġri mulej. Ejni nimanifesta l-imħabba tijak permezz tal-Ispiritu Santu. Nitolbuk illum mulej kol għal-ġisem ta' Kristu kollu madwar Malta u Għawdex. L-imħabba ma jfissirx li naqblu fuq kollox. Ma l-imħabba tfisser Alla manifesta fostna paċenzja. Ma nejdux kontra xixin, ma nakkużawx, ma nattakkawx, ma nevendikawx. Naħfru mal-ajr, imbirku mal-ajr, ma nżommux qalbna d-dini.
المحبة اللي ما تسبتش أحد إنكلوس في الجنة ده المحبة تبقى أيام جسو بالقوة إياك أعمل المحبة إياك تسبلودي في قلبي في القلوب تاع البوبلو إياك ما أنت بعودش في الساcerdote في الرعية سبيريتوالي تاع الكنيسة كاثوليكا تاع الكنيسة بروتستانتا تاع الكنيسة أرثوذكسة تاع الكنيسة إيفانجيليكا تاع الكنيسة بنتكوستالي كاريزماتيكا أعمل المحبة كريستو تمانيفستا ملاي أغفرنا فين نقصنيك واحنا وكل نغفر من قلبنا ملاي لمن يوجانا مش بحال ما انت جسو محبة بيرفكتة فوق الصليبات للدوك اللي كانوا يوجعوك ينفدوك يبسقولك يعيروك يأكزوك فالس ويزابلخوك انستمت لهن يا محبة ييت أغفر لهم السيرش ما يفوش شنو ما يعملوا ما يفوش وأنا بوستا كريستياني نبدأ منا ننفسنا نافو الدوترينا نافو التيولوجية نافو الكابيتلي والفيرسي إما عدنا ما خنيش نمانيفستاو دي المحبة فينا أبا مسيح أين الكنيسة دي؟ علاش مالتا وعودش عندها بزون ترى المانيفستاسيوني تاع المحبة تاع كريستو بيناتنا وياك ما نقبلوش إما بالمحبة مش بالتعيير والانسولتي ما نقبلوش بالمحبة عشان قعدنا ورا كلش وفوق كلش مش الدوترينا إما كريستو جسو دي لك كل جلوريا مولاي في اسم جيسوس كريستو أمين ركاو شغات اللوم تشتتاتي غايتك الكريستو ما تستاش اسبرينس دي المحبة من على الملاك أيضا طلبة ورايا من قلبك ياك فيرامنت تشتاق الجسو يجي في حياتك ويملك بالمحبة المسيح من قلبك semplicemente أيضا دي ما يدا من قلبك أيضا مسيح أديس grazie te ابنك جسو إنا نأمن فيك مولاي نأمن لي أنتي لبنت للهاي لمتالية فوق الصليب جريت فوق أكيد نبت كلها تياي المرض كله تياي وانت فوق الصليب صرت ذنوب صرت سخطة مت ومات تلت يوم جاي ترشش تايد بالقوة المسير بالقوة تياك ستيس وبالقوة الاسبرتو السنتو جسو يينا نفذ فيك قول له من سيخ لك مولاي تياي ولا تياي انفادي لي حياتي وين بش كل ديسيزيوني كل كلمة اللي تخرج من فمي كل خسيب اللي يعدي لي من مخي كل عجير اللي ينا نعمل يكون مانيفستات ومانيفستاتا لمحبة ياك فيا ومن جفيا في اسم جيسوس كريستو امين هللويا آتو شبشيبة كبيرة للملايين جيسوس من هفتة آخر في اليوم اللي جايين هنتيكم الداتة تا كونفرنسا فوق المحبة امين I think the body of Christ needed. Let's all stand. Hallelujah. الشريعة خدنا المسج please. الشريعة فوق الجروب كلها تا فيسبوك. الشريعة. Hallelujah. أيام فخر الملاي في المكين. Grazie جسو. Grazie يوتيوب وفيسبوك. نراكم هناك نهار السبت. في العشية أيوة نقدمانا أيوة اسبرينسا ولا محبة الله.
ونراوكم الغد في الغدو. الباتش معكم.